Skiet taqtaw b'sikkina u dieqa fost il-komunità ta' Qrendi. L-aħbar li Joseph Mifsud, żagħżugħ ta' 27 sena tilef il-battalja tal-mewt wara ġlieda ta' 40 ġurnata fit-taqsima tal-kura intensiva hija diffiċli li titniżżel mod partikolari ma' sħabu tas-Soċjetà Filarmonika ta' Santa Marija. Kien magħruf mal-Qrendin bħala id-dudu għal fatt illi kien ilu minn ċkunitu jgħin fil-każin tas-Soċjetà Filarmonika ta' Santa Marija ta' Qrendi. Iltqajna ma' uħud mill-membri tal-Kumitat ta' din is-soċjetà li kkonfermaw ukoll li l-festa esterna ta' Santa Marija ta' din is-sena se tiġi kkanċellata u minflok se jsir pellegrinaġġ wara l-istatwa tal-Madonna. Inni nafu sa anka mill-1997 meta bdejna nibnu l-gazina u hekk għalkemm kien għadu żgħir ħafna ta' 10-11 sena kien dejjem magħna u hekk, dejjem mal-bennejja jnewlilhom it-tajn u jagħmel dak kollu li hemm bżonn. Kien jimmeravilja l kulħadd bl-enerġija li kellu. Fil-kamra tan-nara naqqas kbir. Ma tistax tiddeskrivi hemm naqqas kbir għax l-enerġija tiegħu kienet xi ħaġa kbira. Fil-marċijiet in-nies kienu jgħidu kosbieħ kien qajjem il-marċ in-nies jistennew lilu. Dieqa kbira wkoll fost il-ħbieb ta' Joseph Mifsud. Kien pilastru għalina. Kien tifel ferrieħi u dilettant tal-festa. Nuqqas tiegħu naħseb inħissu ħafna għax kien bniedem dħuli. L-inċident seħħ fid-29 ta' Mejju li għadda fit-3 ta' wara nofsinhar fil-kumpless tan-nar ta' Santa Marija ta' Qrendi. Mifsud kien qiegħed jimla t-tappijiet bil-kulur meta għal xi raġuni ħadu n-nar bil-konsegwenza li sofra minn ħruq f'wiċċu, daru u f'sidru fejn it-tobba ċertifikaw li qed isofri minn madwar 70% ta' ħruq f'ġismu. Joseph Mifsud, id-dudu, se jkun qed jingħata l-aħħar tislima nhar it-tlieta li ġej fl-4 ta' wara nofsinhar fi knisja parrokjali ta' Qrendi.